7 snin ilu f'pajjiżna tnediet il-Fondazzjoni Save a Life, inizjattiva tad-deputat nazzjonalista Claudio Grech flimkien mal-mara tiegħu. L-erba' filgħodu Claudio Grech ppreżenta rapport ta' ħidma u statements finanzjarji għas-7 sena ta' din il-fondazzjoni lill-Speaker tal-Parlament Anġlu Farrugia. Hawnhekk ingħata rendikont tal-10 proġetti li saru u qed isiru grazzi għal din il-fondazzjoni li hija finanzjata primarjament mill-paga parlamentari tad-deputat nazzjonalista. Tajna viżjoni ta' dak tal-ħidma li ħankunu qed nagħmlu wkoll fis-snin li ġejjin. 3 proġetti li huma ntiżi biex jgħinu fil-komunità, 3 proġetti marbutin, 2 minnhom direttament marbutin ma' kif nistgħu niġġieldu aktar il-vizzju ta' droga fost iż-żgħażagħ tagħna u l-proġett li ieħor huwa marbut ma' kif nistgħu aħna nagħtu għajnuna l-tfajliet li jkunu tqal biex minflok isibu stigma ma' wiċċhom, minflok isibu l-min iwarrabhom fil-ġenb isibu appoġġ strutturat u support għalihom. Jiena f'din il-fondazzjoni intrabat 7 snin ilu illi ninvesti il-paga kollha parlamentari illi jiena nieħu minn dan il-Parlament. Jiena llum tajt ir-rendikont ta' dak is-7 snin, tajt l-accounts ta' dawk is-7 snin fejn jien issa ħankompli din il-ħidma biex minn fondazzjoni illi saret fuq bażi tista' tgħid volontarja fis-snin li ġejjin nippruvaw inkabruha biex tkun intrapriża soċjali bil-għan illi tagħti tama lit-tfal u żgħażagħ illi hemm affarijiet ħafna isbaħ fil-ħajja mill-vizzju ta' droga. Waqt din il-laqa, l-Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti faħħar il-ġest nobbli ta' Claudio Grech u tkellem b'mod pożittiv ħafna dwar ix-xogħol siewi li din il-fondazzjoni qed tagħmel fil-komunità. Jiena dan qisu bħala l-iktar parti li f'daw 7 snin tatni sodisfazzjon mill-ħidma politika tiegħi għaliex tirrappreżenta verament dak it-tip ta' fulfillment li wieħed ikun irid jikkontribwixxi lejn il-komunità tiegħu għaliex dik il-komunità ikollha daw il-bżonnijiet partikolari. Il-komunitajiet fl-ewwel distrett għandhom aspetti sbieħ ħafna, għandhom aspetti u karatteristiċi mill-isbaħ, però fil-verità irridu niffaċċjaw ir-realtà illi jeżistu problemi soċjali li ilhom jikbru matul iż-żmien u allura finalment jien nibqa' nemmen il-rwol ta' deputat, apparti li huwa policy maker, apparti li jiġi fil-Parlament biex jilleġisla, però jekk ma jkunx il-vuċi, jekk ma jkunx it-tarka ta' min verament għandu l-aktar bżonn u l-aktar vulnerabbli fil-komunitajiet tagħna ikun qed jonqos mill-ħidma tiegħu. Il-Fondazzjoni Save a Life twaqfet mid-deputat nazzjonalista Claudio Grech u martu Charmaine Grech fl-2013 fejn minna diġà gawdew mijiet ta' tfal, żgħażagħ, familji u anzjani mill-komunitajiet tal-ewwel distrett.